Fid-9 ta' Settembru, l-Orkestra Filarmonika ta' Malta se tagħti programm mużikali mżewwaq buħut mill-kanzunetti lokali illi matul is-snin saru parti mill-identità kulturali ta' Malta. L-orkestra se tkun immexxija mis-Sur Mast Kevin Abela. Kanzunetti li jirriflettu dak kollu li għamilna Maltin, gburin u dak kollu li tirrifletti l-kultura tagħna. Dawn il-kanzunetti ħantu għam ġdid bil-ħost tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta u grupp ta' artisti Maltin. L-edizzjoni ta' din is-sena se tfakkar il-memorja tas Sur Mast Aurelio Belli bħala turija ta' rispett u rikonoxximent tal-kontribut tiegħu lill-mużika u lill-wirt kulturali tal-pajjiż. Kontribut li ta' il-Maestro Aurelio Belli li kien il-kap tal-opera tal-orkestra li ħallina ftit xurilu li ħalla l-mużika Maltija huwa iktar speċjali għalina li ħanamlu b'dil mużika Maltija u ħankomplu xejn anki l-udjenza tieħu pjaċir mhux dejjem ċertu stil ta' mużika ma dejjem invarjaw u hekk turi anki l-orkestra kemm flessibbli li ħajkonna dan il-tip ta' repertorju. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Bela qalet li dan il-kunċert sar appuntament annwali illi fih il-familji jiltaqgħu f'ambjent uniku u jgawdu flimkien spettaklu kulturali b'annobli. B'rikonoxximent għax-xogħol impeccabbli li jagħmlu b'tant dedikazzjoni il-volontira ta' Hospice Malta lejn il-pazjenti kif ukoll lejn il-familjari tal-pazjenti. Jiena nħares il-qudiem għal dan il-kunċert illi jagħti wkoll opportunità lili lil Robert u lil Georgia May biex niltaqgħu mal-pubbliku li se jkun qed jiġi hawnhekk u jieħu pjaċir b'serata memorabbli. Id-dħul kollu mill-bieħ tal-biljetti flimkien mad donazzjonijiet li se jinġabru se jingħata lill Hospice Malta.